Il-Prim Ministru Robert Abela stqar li l-Gvern ħares lejn iż-żgħażagħ bħala l-mutur ewlieni li permezz tiegħu dan il-pajjiż jista' jkompli jinbidel u jirriforma ruħu. F'laqgħa f'Kastilja mal-Youth Advisory Forum bis-siem ta' qdiet oħra taż-żgħażagħ li fiha ġie diskuss il-budget għas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru enfasizza l-involviment taż-żgħażagħ bħala xprun għal perspettivi oġġettivi u ideat friski. Żied jgħid li dan jgħod aktar u aktar illum li l-Gvern jinsab f'pożizzjoni li qed jagħti priorità lill-kwalità fuq il-kwantità. Il-Prim Ministru refera għal temi kruċjali għal ħajja ta' kuljum ta' kwalità għal poplu fis-sfond ta' aktar deċiżjonijiet li jiżguraw tkabbir ekonomiku sostenibbli u investiment ta' valur miżjud. Ewlenin fost dawn it-temi semma l-ambjent u l-ħolqien ta' spazji pubbliċi. Dr. Abela qal li qed jenfasizza ma' entitajiet bħal Project Green u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex jikkolaboraw fil-promozzjoni tas-sostenibilità. Il-Prim Ministru indirizza temi li nataw priorità fil-budget fosthom is-saħħa mentali u qal li l-Gvern mhuwiex se jistrieħ qabel ma jara kundizzjonijiet u mart relatat mal-moħħ ittrattati l-istess bħal mart ieħor. Żied jgħid li huwa għalhekk li tħabbru miżuri li ser jgħinu lin-nies jidentifikaw aħjar u minn kmieni problemi ta' saħħa mentali waqt li hemm impenn li s-servizzijiet qarbu aktar lejn in-nies.